Fis-sena 2016 l-Awtorità għas-Servizzi Finanzjarji l-MFSA żiedet in-numru ta' spezzjonijiet b'6 darbiet mill-aħħar sena ta' Gvern Nazzjonalista. Waqt il-programm Extra, is-Segretarju Parlamentari Silvio Xkembri spjega kif dawn l-ispezzjonijiet isiru mill-ispetturi ta' din l-istituzzjoni sabiex jiżguraw li l-kumpaniji u banek ikunu qed isegwu r-regoli kollha finanzjarji. Toħroġ il-faċċoliżmu tal-Kreditka tal-Partit Nazzjonalista. Fl-2012 u dik kienet xi ħaġa regolari, on-site inspections saru 37. Fl-2016 taf kemm saru on-site inspections sabiex naraw li s-servizzi u l-kumpanija din isegwu dawn ir-regoli minn 37 tlajna 237. 6 darbit iktar. Dan ix-xogħol baqa' jsir mingħajr l-ebda daqqa ta' trombi minkejja li din l-istituzzjoni kienet għal żmien twil taħt il-mira tal-Partit Nazzjonalista. Waqt l-istess programm, il-President tal-Kunsill Amministrattiv tal-Partit Nazzjonalista u deputat Kristi De Bono laqat il-fatt li n-numru ta' kumpaniji f'Malta baqgħu jiżdiedu. Bita xejn, ġifri jiena l-on-site inspections jalla jsiru ħafna aktar. Però Sid-darbi tiktar mhux huwa percentaġġ kbir, ġifieri. Percentaġġ kbir, però l-kumpaniji jiżdiedu ħafna wkoll. Però infakkar jien l-on-site inspections. Mela ma morrux lura s-servizzi finanzjarji. naqbel miegħek. Jiena ma' Silvio naqbel miegħek. Madankollu, l-attakk tal-Partit Nazzjonalista fuq is-settur tas-servizzi finanzjarji f'pajjiżna, immexxi minn Adrian Delija, baqa' għaddej minkejja l-attakki kontinwi li saru tul il-kampanja elettorali tas-sena li għaddiet. Fosthom dik li bi Gvern Laburista ieħor, is-settur finanzjarju kien se jkrolla u jintilfu eluf kbar ta' impjiegi.